Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun magħkom il-kol. Nilqgħukom għal din l-Ewkaristija. Il-mixja tagħna lejn il-miliet waslet fit-tielet ħadd tal-Avvent. Il-kulur huwa differenti minn dak vjola għaliex illum huwa ħadd il-ferħ. Il-liturġija tistedinna biex nifirħu fi Kristu. Nisellem lilkom li qegħdin hawnhekk magħna għal din il-qudisa f'dan is-santwarju għażiż. Intom li qegħdin fil-qrib u fil-bogħod. Partikolarment intom li qed issegwuna permezz tal-mezzi soċjali ta' das santwarju u t-telespettaturi ta' UTV li huma ħafna. Ejjew nagħtu bidu billi nitolbu maħfra min-nuqqasijiet mid-dubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha, lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, inti taf blima fedeltà il-poplu qed jistenna l-festa tal-miliet. Għatina nitolbuk li seħħinna naslu għallena blaqis li nġarbu fit-twelid ta' Sidna u b'qalb ferħana niċċelebrawh dejjem b'solennità qaddisa. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajjad bil-ferħ ta' qalbek, bint Sion. Izrael, samma leħnek. Infex fil-għena u ifraħ b'qalbek kollha, bint Ġerusalem. Neħħa l-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik. Keċċa l-edewwa tiegħek. Is-sultant Izrael, il-mulej, huwa f'nofsok. Ma jkollokx iżjed ħsara minn xiex tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem, tibżax Sion, tħallix idejk jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li jsalva. Minħabba fik jitenna bena kbir, fimħabtu iġeddek. Jinfex minħabba fik fajat ta' ferħ, bħalli kieku fjum ta' festa. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu, kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Alla is-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma jkollix imniex nibża, għax qawwieti u għanijieti u il-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Flimkien il-qaddis ta' Izrael. Roddu ħajr lil-mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li jismu huwa fil-għoli, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni, int li tagħmmar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Kbiru f'nofsok il-qaddis.
Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu l-Filippin. Ħuti, ifirħu dejjem fil-mulej. Nerġa' ngħidilkom, ifirħu. Il-ħlewa tagħkom ħajkunu jafuha l-bnedmin kollha. Il-mulej qorob. Tħabbtu raskom b'xejn. Fit-talb kollu tagħkom itolbu u uru lill-Alla xi jkollkom bżonn u żaħajr. U s-sliem ta' Alla, sliem li jgħaddi kull ma il-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ. Fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr u dan. L-ispirtu ta' Sidi il-mulej fuqi, għax il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien, in-nies kienu jistaqsu l-Ġwanni u jgħidulu mela x'għandna nagħmlu? U kien iweġġibhom min għandu żewġ tilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn. U min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Resqu wkoll xi pubblikani biex jitamdu qalulu Mgħallem aħna x'għandna nagħmlu? U weġibhom tissikkaw il-ħadd biex jagħtikom taxxi iktar milli jmiskom tieħdu. Staqsew ukoll xi soldati u qalulu u aħna x'għandna nagħmlu? U huwa weġibhom tisirqu lil ħadd bit-tajdid jew bil-qerq, ikkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Il-poplu kien qed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu il-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma. Imma ġej wieħed aqwa minni. Jien ma jistħoqlix inħoll il-qfieli tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu bin-nar. Il-midra qiegħda f'idu biex iderr il-qija jiġbor il-qamaħ fil-maħżen tiegħu. Imma it-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefiex. U b'ħafna twissijiet bħal dawn kien ixandar lil poplu il-bxara tajba. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Interessanti kif l-aħħar kelma li kien hawn fil-Vanġelu tal-lum. Ġesu kien imur għand in-nies, kien jiltaqa' mal-poplu, kien bniedem tan-nies u lill-poplu kien ixandarlu bxara tajba. Kieku ngħidilkom x'inkonna bil-wieqfa x'ismajtu, il-Vanġelu. Il-Vanġelu hija l-bxara it-tajba. U x'inhi l-iktar bxara tajba llum meta qed niċċelebraw ħadd il-ferħ. Il-ferħ għall-bdinja li qed tereq, għall-bdinja li qed tinħaraq, għall-bdinja li sejra għall-miliet li laqqas fil-miliet mhix sikket l-armamenti tal-gwerra, għall-bdinja fejn fil-qalb tiegħi forsi nażel id-dnub flok nażel il-paċi u l-ferħ. U allura Ġesu il-lejla kif se jagħtini aħbar tajba? Jien li ġejt mill-bogħod jew mill-qrib Alla biss jaf x'hemm f'ħajti u f'qalbi.
U allura naqraw l-ewwel silta ta' profeta. Il-profeta Sofonija. U jgħid inti ġejt il-Knisja bidwejjaq. Inti qed taqta' qalbek. Int ma tafx fejn se tagħti rasek. Jien ma nemminx falla li lilek irid isalbek. Jien ma nemminx falla li lilek irid jaqtalek qalbek. Jien ma nemminx falla li inti taħseb li ma jemminx fik. Inti għażiża, prezzjuż għall-għajnejn ta' Alla. U allura kif jgħid? Ifraħ, imla qalbek, semma leħnek, ifraħ, neħħa minn fuqek da Ġesu li twilet is-sentenza tal-mewt li kellek. Aħna kollha konna taħt il-ħakma tal-ħażin tax-xitan. Imma llum infern sħiħ ma jista' jagħmellek xejn. Dak Ġesu li inti temmen fih u ikbar mill-mewt tiegħek. U ikbar mid-dnub tiegħek. U ikbar mill-qtieħ il-qalb tiegħek. Għaliex? Għax ġie mis-sema twilet għax int prezzjuża u ma jridikx tintilef. Jemmen fik. Dakinhar ħanikwota. Jgħid lil Ġerusalemm tibżax, tħallix idejk jintelqu, jista' jgħajatlek bismek. Tibżax, il-mulej Alla tiegħek mhux ħajħallik waħdek, qiegħed miegħek. Gwerrier li salva. Kemm ngħidu jien għajjejt niġġieled, mulej għajjejt, tajt qalbi, tajt jiesi. Nirrepeti l-istess dnubiet, il-sini twil, kelma l-istonku jżomm ħobża u kelma ma nżommiex. Hawnhekk qed jgħidilna Alla tagħna diġà jġielet għalik. It-taqbida jekk ma tridx jagħmilha miegħek, għamilha diġà għalik minħabba fik. Jitenna bena kbir, fimħabtu iġeddek, jinfex minħabba fik fajat ta' ferħ, bħalli kiku bjum ta' festa. Ok, fimnija dejn? Mela. Meta aħna nindunaw li aħna maħbubin minn Alla u x'jagħmel għalina, imbagħad dment li nħossni maħbuba jew maħbub minn Alla u verament ħobna. Mhux biex inkunetta. Mhux glixej għax qegħdin ġol Knisja. Ma jistaqqat ikolli l xi ħadd li jħobbni, li jifhimni, li jaħfirli daqskemm iħobbni hu. Ġesu. Imbagħad, okej. Imbagħad immorru bħalma għamlu n-nies ta' żmien Ġwanni, tinsew Ġwanni l-Ammidi, Ġwanni l-Battista, l-aħħar profeta tal-Antik Testament li juri lil Ġesu il-ħaruf talla li neħidnu bit-dinja. Kienu li jagħmdu u n-nies kienu jmorru għandu jgħidulu int qed tippriedka, int qed tagħmel imma l-Messija int. Ejdinna x'għandna nagħmlu. U llum meta nindunaw li aħna maħbubin minn Alla qabel il-miliet immorru ħdejn Ġesu ngħidulu imma jien x'għandi nagħmel. U jsaqsuha 3 darbiet u nispiċċa. L-ewwel. Min għandu żewġ tilbiesi jaqsam ma' min m'għandux u min għandu x'jiekol. Din nifhmuha hux. Mhux il-ħajm jagħmel in-nies, mhux il-fsiet, imma d-deċiżjoni li nażel illi ma naqax fil-ħela, fit-gergir. Min għandu xi ħaġa ħajaqsam. Hawnhekk fis-santwarju mpoġġu siġra u fiha kewba hekk intom ħerġin kważi fil-parroċċi kollha. Meta jħabtulna l-bieb u jgħidulna m'għandniex ġej il-milied. Bħalma ltqajt kif qedtilkom wentuni intom ukoll ma' dawk in-nies bħallum ġimgħa li ġew mill-bogħod.
U għennijom, sibna min jgħinhom u kien każ ġenwin, għax illum hekk tibża li tkun qedtejn u l-każ ma jkunx ġenwin. Imma kien każ ġenwin, veru. U allura l-ewwel rigal, l-ewwel xirja għamil għal min m'għandu xejn. Aħna nifirħu meta naqilgħu xi ħaġa, veru, imma nifirħu iktar meta nagħtu. Kemm hemm minnkom jistgħu jagħmlu paċi ma' xulxejn? Kemm hemm minna, ngħaddu hekk mumenti fi ġlied bil-geddum b'qitih il-qalb. U kemm hawn minna jinna ħafna ma nqerru. Ejja f'dawn il-ġranet ħanibdew in-novena għada. Ej trid ikun paċi malla wara xi tħoss f'qalbek. Jekk jien nagħmel esperjenza ta' Alla li jħobbni, li jaħfirli tal-ġenn. Imkien ħadd b'xejn. It-tieni waħda, resqu koll il-pubblikani. Il-pubblikani kienu midinbin pubbliċi, kulħadd dik issa ġiet il-Knisja, dak xeba jiġri, dak xeba issa ġej, issa ġiet. U jgħidilhom tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmiskom tieħdu. Imma dak li hu dovut għamluh. Aħna għandna drittijiet. Alla ħares ma għandniex drittijiet. Imma n-nies tagħna nsew id-dmirijiet. Mhux biss quddiem Alla, imma wkoll bejn xulxejn, lejn xulxejn. L-aħħar waħda. Imbagħad marru wkoll is-suldati, impressjonanti, Impressjonanti. Jiġifieri kulħadd kien jinteressa ruħu x'irrid nagħmel jien biex inkun sewwa, biex ikolli l-paċi, biex ikolli l-fer, x'irrid nagħmel? U ltqajna ma' dawk in-nies li ġew mill-bogħod, iltqajna mal-pubblikani midinbin kbar, jisirqu lin-nies fit-taxxi, u llum iltqajna wkoll mas-soldati. U aħna qed jgħidulu x'għandna nagħmlu, tisirqu l-ħadd bit-theddid jew bil-qerq u kuntentaw ruhom bil-paga li għandkom. Hawn min qed jieħu paga li ma tirrispekjax ix-xogħol li jagħmel. U hawn min qed jieħu paga u mhux iwettaq dmiru fil-ħin li għandu jagħmel biex dak ikun lih ġust. U min m'għandux paga ġusta ikun sfruttat, misruq u makkes fid-dinjità tiegħu. X'għandna nagħmlu? Għandna rispett. L-aħħar ħaġa Ġwanna qal ġej, dak li ma jammitkomx biss bl-ilma, ħajammitkom bl-Ispirtu Santu bin-nar, mena mhux bil-qawwa tagħna. Taqtax qalbek, taqtax qalbek. It-tajjeb ejdlu tajjeb. Il-ħażin ejdlu ħażin. Dak li hu ta' Alla tieħ lill-Alla. U r-rispetta bejnietna ma jħallinix mexjin l-dinja li għandha gwerer kbar hemm barra. Imma jista' jkun hemm maltempata fil-qalb tiegħi. U allura x'miliet ġej, x'paċi, x'daw li teptepu, li ma karta ħajibqgħu wara r-rigali, x'ikel u xorb, x'ħanatu lill-qalb dak li Alla biss jista' jtina. Lilu nnifsu. ċkejken fuq ftit tiben m'għandux fejn jitwielet imma jixtieq jiġi fil-qalb tiegħek u fil-qalb tiegħi. Amen. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier li bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza
tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem f'hom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħallejna lil Ġesu jkellimna. Ikun hemm kliem li jmissil qalbna. Għax il-kelma tiegħu kapaċi nibdlu ħajjitna. U meta aħna nindunaw kemm aħna maħbubin f'dawn il-ġranet nistgħu ngħinu lill-oħrajn, jistgħu jkunu wliedek rabbejthom sew u jgħidulek jiena l-miliet mhux se nersaq lejn il-Knisja. Aħna x'sentuhom? Kelma, oxra, jew imħabba li hemm f'qalbna. Irroddulek ħajr mulej Ġesu għal bxara tajba li qed twassal permezz tal-Knisja tiegħek f'dan il-tielet ħadd tal-Avvent ejn il-predikaturi, id-djakni, il-katekisti, il-missjonarji li l-lejla għada qed iwasslu din il-bxara tajba li n-nies tant għandha bżonn tisma' nitolbu. Ħajjisktu l-armamenti. L-intenzjoni ma tkunx il-ġirja għal flus, għal qlieħ, l-aqwa l-indawar lira, imma tkun il-ġustizzja, l-onestà, ir-rispett u l-paċi li jmexxuna. Nitolbu ismana għal dawk li għandhom il-vizzju tas-sustanzi, id-droga, neħħet iżbuħija, batlet il-bwiet, neħħiet is-saħħa minn tant nies fil-fjur ta' ħajjithom. Għandna nies li għandhom ħafna ġid imma huma meqrudin, għandna professjonisti illi qabdu triq ta' droga. Forsi jistħu quddiem is-soċjetà, imma aħjar jidħlu fihom infushom. Ekku jgħidu jiena rrid il-ferħ veru, mhux fil-pornografija, mhux fil-prostituzzjoni, mhux fid-droga, mhux fl-alkohol, mhux fil-vjolenza, violenza, harassment, violenza domestika, imma billi nibnu soċjetà aħjar milli sibna. Nitolbu. Niftakru fi ċkejknin li l-iktar li jibatu. 14,000 tifel u tifla nqatlu ġewwa Gaza biss biex ma ngħidux ġara Iżrael u d-dinja. Ir-resq talb tagħna minn idejn il-Madonna ta' Pinu li aħna tant inħobbuha. Hekk qed tmexxina minn idejna biex ikollna l-kuraġġ nindunaw x'għandna nagħmlu u li għandna nagħmluh issa u mhux għada bi Kristu Sidna. Ejja fostna mulej u bil-wifqa u nkantaw ejja fost it-tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox, ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek biex bil-ferħ tiegħek il-qalb tagħna titħejja għall misteru li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna.
il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Ek sewa u xieraq mulej tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna. Dejjem kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu sidna. Bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem, temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel. Fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu l-premju li issa qed nisru għalih nistennewh bit-tama x'kont int stess li wettulna għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien sar jingħata minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċ reġarad dil-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru, inxandru bil-ferħ, nistennewk. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġih, kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi, hawnhekk għandna l-Ġesu. Il-fidi qed tgħidilna li Ġesu huwa ħaj. Kemm aħna xortina tajba li aħna nistgħu nifirħu għaliex għax għandna ħafna nies jistmawna, għaliex għamilna karriera, għaliex għandna ħafna kontijiet il-bank, għax għandna nfirħu. Għax għandna missier Alla li jħobbna u aħna wliedu, missierna.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Lej Ġesu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim u laqda li trid fija int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu Ġesu li jrid jimla il-qlub tagħna bil-ferħ li hu biss jista' jagħti. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqf tiegħi. Ejt kelma waħda u ruħi tkun infejq Corpus Christi. Noscos discat ad vitam aeterna. Tqarbina ta' xewqa, o Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sakrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-tqarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-tqarbina tax-xewqa. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninferes minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew nagħmlu ftit skiet ekku nindunaw x'ġara ġewwa fina kull meta nitqarbnu. Gloria lil Missieru lil Liben u lil Ispirtu Santu. Nitolbu. U Alla ħanin, int qatt ma tieqaf tatina misteri qaddisa, imla lil qalbna bil-ferħ tiegħek biex dawn il-festi tal-miliet li ġejjin fuqna niċċelebrawhom faqda sħiħa miegħek bi Kristu Sidna. Qabel ninfirdu minn xulxin, ħafna nies u familji jgħidulna itolbu għalina. Għalkemm se nitolbu għal min qiegħed fil-bogħod anke l-Awstralja jew l-Amerika, jew nitolbu għal xulxin. Il-bambin ġabarna familja waħda. U għalhekk fl-aħħar tal-qudiesa ħanejdu 3 Ave Marijiet, il-Madonna tal-Bita l-Karmela Grima u xerduha din id-devozzjoni. Kista jkun qatt ma mmorru norqdu mingħajr ma ngħidu 3 Ave Marijiet. Tafu x'inhu l-iskop. Infakkarkom ukoll li għada nibdew 9 ijiem ngħidula novena qabel il-miliet hawnhekk fis-santwarju fil-ġranet matul il-ġimgħa ikun hawn il-quddiesa ta' 8:15 bil-pritka tan-novena kuljum. Imbagħad qabel toħorġu hekk nistedinkom ħudu kewba magħkom u sintendi imbagħad ġibu xi ħaġa u poġġuha taħt dik is-siġra tal-karità. Is-santwarju joffri mitikla 100 hekk fil-miliet jekk xi ħadd ikun irid jgħin il-prezz ta' 25 euro tgħadduhom lir-rettur tas-santwarju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ngħiduha flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.